Grigalata kif tmissi l-liġi? Jekk iddiskrivew il-maltempata li ħakmet il-gżejjer Maltin matul l-aħħar jinbosta nies fuq is-siti soċjali wkoll fit-toroq Maltin. Dan kien evidenti mill-bosta ritratti filmati wkoll evidenzi ta' ħsarat li kkawżat din il-maltempata. L-ewwel sinjali b'saħħithom ta' din il-maltempata deru l-ġimgħa meta fil-limiti tal-Belt Valletta il-baħar beda donnu rid jikollart fejn saħa sitra mexxa numru ta' karozzi. Minn hemm bdiet il-ħidma intensiva tal-protezzjoni ċivili li baqgħet għaddejja matul il-lejl. Komplejna matul il-lejl b'diversi siġar u ħitan li nistgħu nirrispondew għalihom. Ovvjament debri li jiġri matri u affarijiet li jinqalgħu fosthom anke fuq il-bjut kien hemm xi tankijiet u affarijiet tas-solt u li jinqalgħu ma' maltembata. Kif deskritt mill-istess kolejro waħda mill-ħsarat li kellu l-pajjiż matul dan il-lejl ġrat f'lukanda ewlenija f'San Ġiljan. Il-mewġ qawli ta' madwar sulari rih b'saħħtu ta' forza 7 irnexxielu jifqleħ ġiex ta' waħda mis-swali ewlenin. Kellna nimblukkaw kemm jista' jkun l-ilma billi nużamu mejjet u affarijiet oħra billi nagħlqu l-aċċess tal-ilma biex b'hekk ħalli nqasintuhom lura l-parti ta' wara tal-kċina u l-postijiet oħra. Però kolli ngħid ukoll il-parti ta' quddiem li għadha għadha merqa u għadha qiegħda taħt il-ħnina tal-baħar bħalissa. Xena li kif tarat fakrek fil-film leġġendarju Titanic, il-General Manager tal-Lukanda Adrian Attard sostna li l-ħsarat huma estensivi. Ifladja level 1 tal-Lukanda għandna damage fil-ballroom, għandna damage fil-restaurant, fil-indoor pool u anka fil-spa. At this stage ma nistax ngħidlek kemm hu il-valur tal-claim, so to say, imma huwa nimmaġina sostanzjali. Aħna kif qed taraw madwarna, I mean, despite the fact li għandna dal the challenge f'idejna nistgħu ngħidu, xorta qed noperaw Lukanda mimlija. Is-sura tard sostna li minn għadha jibda x-xogħol ta' rikostruzzjoni. Iżda maltempata bħal din iġib magħha wkoll ħidma intensiva mid-Direttorat tat-Tindif. Ħidma li kienet deskritta mill-istess direttur bħala operazzjoni kbira. Hija ħidma diffiċli ħafna, il-ħaddiema għaddejjem qegħdin naraw l-elementi tan-natura li mhux iħallulna naħdmu, però qegħdin nagħmlu li nistgħu sabiex inġibu s-sitwazzjoni lura għan-normal. Ovvjament hemm il-makkinarju kollu d-deployat minnaħa tal-Ministeru għat-Trasport ukoll. Ovvjament dak li kellna għad-dispożizzjoni tagħna fi ħdan id-direttura tat-tindif ma kienx biżejjed. Minna mill-kosta ħanejdu hekk tal-vant kif qegħdin ngħidu qegħdin nistmgħu li sada għodu nġabru madwar 80 tunellata ta' skart u materjal li tella l-baħar. Però l-istima tad-danni qatt tiġi kkalkulata għandna ħsara kbira fl-infrastruttura fuq il-bajjiet. Mu anke kif rajna wkoll f'ċerti filmati diġà anke ħsarat fit-toroq fl-infrastruttura tat-toroq in ġenerali. Huwa mifhum li huma madwar 70 il-ħaddiema f'din l-operazzjoni delikata. Meta mistoqsi dwar kemm huwa mistenni li ddum din il-grigalata, is-sur Kolejro sostna din ser tkompli u ħeġġeġ lin-nies biex jevitaw il-kosti. Mill-indikazzjonijiet li għandna l-maltempata se tkompli, l-appell tagħna huwa biex in-nies bħalma tista' taraw il-baħar warajja, il-baħar huwa mqalleb ħafna kemm jista' jkun jevitaw ir-rjeħ tal-kosta, jevitaw l-għoli wkoll minħabba l-irjeħat, illa li xanka r-rjeħ jista' jeqilbek u jikkawżalek li inti taqa'.